Mill-2017 sal-lum pajjiżna uża biss terz tal-enerġija provduta mill-interconnector minkejja li dan kien l-orħos sors ta' enerġija. Il-Gvern Laburista rabat lil pajjiżna biex jixtri bil-fors mill-Electrogas illi mhuwiex l-irħas sors ta' enerġija. Affaċċjata b'dawn il-fatti, il-Ministru Mirjam Dalli ħarbet milli twieġeb dwar jekk pajjiżna hux qed jixtri l-enerġija mill-irħas sors u għażlet li tilab b'diskors politiku fil-mod li bih poġġiet il-kliem għad-domandi li għamilnila. Tista' tikkonferma jekk minn mindu xelna l-Electrogas pajjiżna dejjem xtarax mill-irħas sors tal-enerġija? Dan il-Gvern dejjem adotta il-politika tal-orħos sors. Din it-tweġiba ma tfissirx li pajjiżna dejjem xtara mill-irħas sors u għalhekk jista' jagħti il-każ li l-familji Maltin u Għawċin qed jispiċċaw iħallsu iktar għal kontijiet tagħhom. Kien għalhekk li jerġajna provajna nistaqsu lill-Ministru għal darba darbtejn. Xtrajna mill-irħas sors dejjem jew ikun hemm stanzi fejn dan ma jiġrix? Il-politika ta' dan il-Gvern hija li tmur dejjem għall-orħos sors u tieħu konsiderazzjoni l-aspetti tekniċi u anke dawk finanzjarji. Jiġifieri mhux dejjem morna l-irħas sors. Inti għandek il-politika fejn tmur dejjem għall-orħos sors imma iżomm il-possibilità li jkollok l-istabilità. Sitwazzjoni ċara ta' Ministru li għażlet li tilab bil-kliem minflok twieġeb iva jew le dwar jekk hux qed nixtru l-enerġija mill-irħas sors. Dawn il-mistoqsijiet saru fl-isfond tal-ftehim li l-Gvern għamel mal-Electrogas biex jixtri gas għal 18-il sena irrispettivament jekk dan ikunx l-irħas prezz fis-suq għaliex statistika pubblikata mill-Ministeru ta' Mirjam Dalli turi li mill-mument li fih bdiet topera l-Electrogas l-interconnector naqqas l-użu tiegħu b'mod drastiku. Il-Ministru Dalli ma taġ garanzija li l-Gvern Laburista dejjem xtara enerġija bl-irħas prezz possibbli anke f'każi meta l-enerġija mill-interconnector kienet irħas milli mill-Electrogas.